Il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici fataħ libell kontra l-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara r-rapport li der fil-faċċata tan-Nazzjon bit-titlu Il-Pulizija ma tweġibx jekk sarx breathalyzer test fl-inċident ta' Owen Bonnici. Bonnici ddeskriva dan bħala rapportaġġ malizzjuż u mimli allegazzjonijiet foloz. Bonnici qal li dan il-ġurnal għamel hekk biex inqeda politikament minn inċident sfortunat li l-Ministru kellu bil-karozza personali tiegħu nhar il-ħamis illi għadda. Dan l-inċident seħ meta Bonnici daħal f'karozza li kienet wieqfa f'post perikolus fid-9 ta' filgħaxija hekk kif toħroġ mill-mina ta' Santa Venera. Fl-inċident il-karozza li kienet wieqfa laqtet is-sit tal-karozza li kien barra fil-bypass u sofra minn ksur fl-irkoppa. Dan il-ġuvni daħal l-isptar għal-kura u ntbagħat lura id-dar jumejn wara. Il-Ministru Bonnici koopera kompletament mal-awtoritajiet u mal-familji tas-sit tal-karozza. Il-Ministru Bonnici sostna li wasal mistħija kif il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista lesti jaqgħu tant fil-baxx li jagħmlu insinwazzjonijiet giddieba, foloz u kompletament inaċċettabbli u li għandhom lan li jinqdew minn sitwazzjoni li tista' tiġri li kulħadd biex iħammġu reputazzjoni ta' esponenti tal-Gvern għal finijiet purament partiġani.